L-editorjali tal-gazzetti kellhom kliem ta' tifħira l-politika li ġiet imħabbra ftit tal-jimilu dik tal-Malta Labour Migration Policy li se tindirizza tħassib dwar il-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Politika li għandha għan ewlieni wieħed dik li tirranġa il-mod ta' kif ħaddiema minn pajjiżi terzi jiġu jaħdmu f'pajjiżna. L-editorjal tal-Gazzetta illum fil-fatt innota dan u se jaħlu pass tajjeb. Bit-titlu Kif għandhom isiru l-affarijiet, l-editorjal irremarka li dan huwa l-mod ta' kif għandha ssir il-politika b'mod studjat li jagħti l-istampa reali kollha. L-istess għamel l-editorjal tal-Malta Today li qal li l-għan ewlieni ta' 32 rakkomandazzjoni huwa li jipprovdi stabilta fis-soċjetà Maltija. L-editorjal ta' din il-gazzetta spjega li l-politika li ġiet ippreżentata tħeġġeġ iż-żamma tal-impjegati tippenalizza lil kumpaniji li ma jagħmlux biżejjed biex iżommu ħaddiema barranin mhux tal-Unjoni Ewropea filwaqt li anke ssaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema. Barra minn hekk il-Gazzetta Malta Today tagħmel enfasi kif din il-politika tara li tillimita n-numru ta' persuni li ġejjin minn pajjiżi mhux tal-Unjoni Ewropea. Madankollu l-istess politika tagħmel eċċezzjonijiet speċifiċi għas-settur tas-saħħa. L-editorjal tal-illum ifaħħar dan il-pass li għamel il-Gvern fejn saħansitra qal li għamel sew li ma qadx idur mal-lewża u jipprova jkun populist u jgħid li mhux ħadd iktar jew se jkeċċi lil kull minn hawn. L-istess għamel l-editorjal tal-Malta Today li qal li l-Gvern se jġib kontroll permezz ta' din ir-riforma biex fuq naħa jiġu assigurati drittijiet tal-ħaddiema waqt li jiġu bilanċati l-bżonnijiet tas-soċjetà mat-talbiet tan-negozji lokali. L-editorjal tal-illum anke faħar il-proċess biex din il-politika tiġi spjegata bl-aħjar mod, diskussjoni li fi kliem l-editorjal se jaħlu bħala miftuħ, matur u trasparenti. Filwaqt li nnota li hemm punti li wieħed jista' jaqbel fosthom fuq il-kontroll tal-awtoritajiet Maltin u drittijiet tal-ħaddiema, l-editorjal qal li hemm punti li wieħed jista' jitkellem dwarhom fil-konsultazzjoni pubblika. L-editorjal tal-Malta Today temm jgħid li din ir-riforma jistħoq ilha ċans li tipprovdi l-effettività tagħha iżda l-Gvern irid ikun sod fir-rieda tiegħu li jimplementa bisħieħ.